Murer Otbinti, ta' Oliver Frigili. Le, le tibqax tistenna aktar il-lejla. Sar ħafna ħin uħuk Sara mhux ġej. Issi dħol orqod, wara dik it-tieqa. Il-kwikeb feġġu u risaq ġmielu l-lej. Xi nies mexjin lilu qed jitbehdu u jidher ajruplan fil-bogħod għaddej. Fil-port dieħel vapur, waqfu l-karozzi. Malaw mu risaq ħadd. Uħuk mhux ġej. Min jaf papa, qabdu xil-ġuħ fi triqtu. Min jaf ejjiex u waqaf biex jistrieħ. Min jaf tilif xi tren u qed jistenna. Min jaf xi sabx ħafna xita u ħafna rieħ. Jew tilef l-indirizz u f'din is-siegħa ma jista' jsaqsil ħadd. Fi triq m'hawnx ruħ. Jew ħabbat il-bibien u ħadd ma fetaħ. Tibżax, papa, tibżax, imxi nfittxuh. Le biddi. Sar il-ħin u trid tmur torqod. Missierek jaf, tibqax tistenna ġej. Iltaqa' mal-bambin u ħadu miegħu, u issa telqu l-bogħod, l-bogħod it-tnejn. Jekk qiegħed miegħu, nistaqsihom nsibu, għax il-bambin iħobbni u jgħid li fejn. Ibiva biddi, għal dik it-tieqa. Għax taħal ġmielu l-lejl.